Il-Malta Enterprise bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena approvat 79 proġett ta' investiment. Dawn il-proġetti b'investiment ta' kważi 87 miljun euro se joħolqu kważi 1060 post ta' xogħol ġdid f'pajjiżna. 21 proġett huma proġetti ġodda jew ta' espansjoni minn investituri barranin. Fil-waqt li 58 proġett huma proġetti ġodda jew ta' tkabbir minn investituri lokali. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-Malta Enterprise li ġie ppreżentat waqt Buisness Breakfast it-tnejn filgħodu. Mir-rapport ħareġ kif fl-2017 il-Malta Enterprise approvat 128 proġett b'investiment ta' 249 miljun u 200 elf euro. Investiment li fit-3 snin li ġejjin se jħolqu wkoll 2251 post ta' xogħol ġdid f'pajjiżna. 31 proġett huma proġetti ġodda jew ta' espansjoni minn investituri barranin, filwaqt li 97 proġett huma ġodda jew ta' espansjoni minn investituri lokali. Fost il-proġetti li approvat il-Malta Enterprise hemm 10 kumpaniji li se jinvestu f'faċilità għall-produzzjoni tal-kannabis għal skop mediċinali skont il-leġiżlazzjoni Maltija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Mario Galea qal li b'kollox irċevew 20 applikazzjoni ta' kumpaniji interessati li jinvestu f'faċilità f'pajjiżna. Iżda minnhom intażlu l-aqwa kumpaniji u skont il-kriterji tal-liġi Maltija. B'ħamsa minnhom huma fost l-aqwa fid-dinja fis-settur tal-produzzjoni tal-kannabis għal skop mediċinali. L-10 ġew approvati il-maġġoranza tagħhom huma barranin, imma hemm xi wħud li huma joint ventures ma' investituri Maltin. Dawk li ma ġewx approvati jew għaliex ridna li għal-bidu għalmenu nkunu assolutament żguri mis-serjetà tal-investituri u li wkoll ikollhom ċertu ammont ta' esperjenza f'dan is-suq. Sabiex fi żmien 3 xhur f'pajjiżna se jiftħu l-ewwel fabbriki li se jipproduċu l-kannabis għal skop mediċinali. Dan wara li fil-jiem li ġejjin ir-regoli li proponiet l-Awtorità Maltija tal-Mediċini waslu biex jiġu approvati mill-Gvern. Min għandu fabbriki privati jista' jibda jopera, hemm oħrajn li qegħdin jibnu l-fabbrika tagħhom. Illum ovvjament il-bini tal-fabbriki ma tantx idum bħala binja, jiġifieri naħseb li sa 3 xhur oħra dawk li għandhom il-fabbrika tagħhom ikunu bdew. Naħseb dawk li jridu jibnu l-fabbrika tagħhom sa sena oħra jkunu fully operational. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Mario Galea tkellem dwar il-pass li jmiss li Malta tkun fiċ-ċentru tar-riċerka fis-settur tal-kannabis mediċinali u anki l-użu tal-kannabis mediċinali fuq l-animali. Għaliex dija xi ħaġa innovattiva anki fl-Ewropa kollha li jkollok ċentru ta' riċerka u clinical research f'dan is-settur. Dan huwa settur li qed jikber ħafna, mhux biss bħala mediċina għan-nies imma anki wkoll mediċina għall-annimali u dan huwa settur li nixtiequ nkomplu niżviluppaw. Meta ndirizza l-Buisness Breakfast il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal kif mhux investituri barranin imma anki investituri Maltin qegħdin iżidu l-investiment tagħhom f'Malta. Eżempju ċar tal-fiduċja fl-ekonomija Maltija. Però ifisser ukoll li l-kwalità tal-impjiegi qegħdin jiżdiedu wkoll għaliex illum il-Malta Enterprise qed tara illi l-proġetti li jkunu approvati jkunu jagħtu iżjed valur miżjud lill-ekonomija tal-pajjiż, filwaqt ukoll ifisser li għad hemm interess b'saħħtu ħafna minn investituri kemm lokali kif ukoll barranin biex jew ikomplu ikabbru l-espansjoni tagħhom operattiva fil-pajjiż jew inkella addirittura jibdew joperaw fil-ġurisdizzjoni tagħna.